Il-membru parlamentari Ewropew Cyrus Angeler saħaq fuq l-importanza ta' mediċina affordabbli għal pazjenti kollha fl-Unjoni Ewropea. Dan waqt konferenza ta' livell li organizzata minn Politico ftit sigħat qabel mal-Kummissjoni Ewropea se tniedi l-pakkett ta' miżuri leġislattivi dwar il-farmaceutika. Waqt il-konferenza Angeler ifoka fuq l-inugwaljanzi sinifikanti li jeżistu bejn l-istati membri differenti fejn jidħol l-aċċess għal mediċini affordabbli fl-Ewropa. Irreferaw kollha ħtieġa li l-Ewropa ssir aktar reżiljenti billi żżid l-isforzi tagħha biex tikkompeti fuq livell internazzjonali mal-Istati Uniti u ċ-Ċina fejn tidħol l-innovazzjoni. Il-membru parlamentari Ewropew Alex Ġusaliba tkellem fis-sitt edizzjoni Politico Europe Tech Summit dwar il-proposta kontroversjali tal-Kummissjoni Ewropea biex tiġilet l-abbuż sesswali ta' tfal online. Il-proposta tal-Kummissjoni ġibdet ħafna attenzjoni u kritika minn difensuri tal-privatezza dwar l-impatt potenzjali tagħha fuq is-servizzi kriptati u l-inklużjoni ta' dispożizzjoni li tista' twassal l-obbligu ta' skenjar ġeneralizzat. Ġusaliba kummenta li l-abbuż sesswali ta' tfal huwa reat gravi li jikkawża ħsara fiżika u emozjonali fit-tul u spjega li l-proposta tal-Kummissjoni Ewropea għandha punti kontroversjali ħafna dwar il-privatezza u l-isproporzjonalità. Il-membru parlamentari Ewropew Josian Cutajar inħatret bħala negozjatriċi fisem is-Soċjalisti fil-Kumitat ITRE brabta ma' ċertifikazzjoni ta' attivitajiet biex jitneħħa l-karbonju mill-atmosfera. Dawn l-attivitajiet u l-inizjattivi li jistgħu jitwettqu mill-bdiewa u l-operaturi oħra bbażati f'setturi, reġjuni u stati membri differenti huma essenzjali biex l-Unjoni Ewropea tilħaq miri tan-newtralità klimatika fid-dawl tal-isfidi ambjentali li qed naffaċċjaw. Dr. Josian Cutajar qalet li dan il-qafas huwa essenzjali biex tingħata kredibilità lill-isforzi tal-Unjoni Ewropea għat-tneħħija tal-karbonju u l-investimenti relatati inkluż fil-qasam tal-karbonju blu li għandu potenzjal kbir għal gżejjer u reġjuni kostali bħal Malta u Għawdex.